B'investiment ta' 7.7 miljun euro ġew inaugurati ż-żewġ swali ta' Block 1 f'Monte Carmeli. Dan jassigura faċilità ġdida u moderna għal kura tas-saħħa mentali akuta fl-isptar sakemm jitlesta l-proġett tal-taqsima speċjalizzata f'Mater Dei. Fl-okkażjoni fejn kienu preżenti l-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela u l-Ministru għall-Fondi Ewropej u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali Stefan Zrinzu Azzopardi, ingħat li din il-faċilità f'Monte Carmeli mistennija tibda tilqa' l-ewwel pazjenti tagħha fil-jiem li ġejjin. Bħala parti minn dan il-proġett ukoll daqsejn fetaħ ukoll ġnien terapeutiku biswit il-binja li ġie mfassar speċifikament bħala spazju sigur fil-beraħ għal pazjenti b'kundizzjonijiet tas-saħħa mentali akuta. Il-Ministru Abela qal li din il-blokka tirrifletti investiment kontinwu fit-titjib tal-infrastruttura tas-saħħa mentali u fil-provista ta' kura ta' kwalità għolja f'ambjent infasslin madwar is-sigurtà, id-dinjità u l-irkupru tal-pazjenti. Żewġ swali li joffru spazju għal 46 pazjent ġew refurbished totalment b'investiment ta' 7.7 miljun euro. Dan huwa fażi interim fejn aħna ħankunu qed nagħmlu ammissjonijiet ta' pazjenti akuti sakemm jitlesta il-proġett il-ġdid ġewwa l-Isptar Mater Dei. Il-Ministru Zrinzu Azzopardi qal li dan il-proġett iffinanzjat mill-fondi Ewropej qed iwassal l-infrastruttura tas-saħħa aktar moderna, sostenibbli u effiċjenti fl-użu tal-enerġija. Investiment ta' madwar 5 miljun euro mill-Fond tal-Kupru u Resiljenza biex binja fl-Isptar Monte Carmeli tibda tilħaq livell għoli mhux biss ta' dera u ta' faċilitajiet iżda wkoll fejn tidħol l-effiċjenza enerġetika.